Pallum sena se jisiru l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, elezzjonijiet li mistennija jkunu determinanti għal futur tal-Ewropa e kif bħalissa il-kontinentet jaffaċja numru ta' sfidi fostom l-inflazzjoni, l-aggressjoni russa fl-Ukrajna, il-krizi tal-klima u d-dizinformazzjoni. Il-Partijt Nazjonalista diġajt iħejji biex il-poplu Malti Wawċi ikollu laqwa la dwar min li matul -ġejin. Metzola, li jirrapprezentaħ matul il-ħames snin li ġejjin. Fl-ħarxur diġà ħabru erba ismijiet li jkunu fuq il-lista tal-Partijt Nazjonalista, l-Emmi Zatwali, Roberta Mezzola, li ju kol president tal istituzzjoni Ewropea u David Kaza, kif ukoll id-deputat fil-Parlament Malti David Aġus u l-kandidat Peter Aġus. f'kommenti l net news il-President tal-Parlament Ewropew u MEP eletta fisem il-Partit Nazjonalista Roberta Mezzola għalet li l-Ewropa jeħtieġ tir-riforma u tir-riġenera. Issaħet li jizzazax se jkollhom sem importanti biex jiddeċidu dwar il-futur tagħhom. Bħallum sena inti ser t-determina id-direzzjoni li setiħu l-Ewropa fis-snin li ġejjin. Matun din is-sena li ġejja rridu nibqgħu nisimgħu l nies u nispjegaw l-importanza tal-valuri li jsawruna. Id-demokrazija, il-ġustizzja, il-libertà, is-solidarjetà tal-Ewropa. In-nies mhux retorika politika jridu iżda soluzzjonijiet li jagħtuhom serħan il-moħħ. L-appell tiegħi hu oħroġ ivvota. Tħallix lil ħaddieħor jiddeċidi għalik. Mill-elezzjoni tas sena diħla Roberta Mezzola attemm temm il-kariga taħħa bħala l-president tal-istituzzjoni me tal-MP Zeletti jazlu president ġdid tas sentejn u nofsta wara. Dini il-ħames darba l-poplu malti sejkunet jivvota għat l-elezzjoni ewropej Oċin sera min du Malta siħbet pala stat membru tal-Unjoni Ewropea. F'dawn l elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ikunu eletti aktar min 700 membru parlamentari Ewropew fostom sit rappresentanti Maltin. Kul l elezzjonijiet Ewropej isiru kull ħamesnin laħal l-elezzjoni tal-MPs kienet saret f'Mejju tal-2019.